Il-ġimgħa filgħodu twaqqfet the Malta Children's Association Network. Fil-fatt tlettax-il l-organizzazzjoni li jaħdmu viċin mat-tfal ingħaqdu flimkien f'netwerk wieħed biex iservi ta' vuċi ewlenija tfal u biex jiżgura li d-drittijiet tagħhom jiġu mħaddna fil-liġi. Kienet idea xprunata mill-President Emeritu Mari Luis Kolejro Prega u qed tiġi stabbilita biex tippromuovi, trawwem u tappoġġja drittijiet ta' tfal u mekkaniżmi ta' parteċipazzjoni ta' tfal f'pajjiżna. F'indirizz li għamlet Kolejro Prega spjegat li dan huwa l-ewwel netwerk ta' dan it-tip f'Malta. Nemmen li ser jiftaħ possibilitajiet ġodda għall-implementazzjoni effettiva ta' drittijiet ta' tfal fil-livell lokali, qalet il-President Emeritu. In-netwerk qed ilaqqa numru ta' organizzazzjonijiet li l-interess prinċipali tagħhom huwa l-ġiet ta' tfal. In-netwerk mistenni wkoll jagħti iktar viżibilità lejn fehem aħjar ta' drittijiet ta' tfal u jassigura li t-tfal isiru verament kontributuri għas-soċjetà tagħna kif jistħoq ilhom. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq għan permezz ta' One Play.